Fuq il-Facebook tiegħu l-eks deputat nazzjonalista Jean-Pierre Farrugia qal illi persuni impjegati full-time mal-Partit Nazzjonalista kienu iktar moħħhom kif se jtellaw kandidat ta' Ostingat milli l-interess tal-partit. Jean-Pierre Farrugia jirreferi għal kandidatura ta' Claudio Grech b'referenza indiretta għall-iskandlu taż-żejt billi isemmi illi dan huwa kandidat ta' Ost jew AG. Ma dan il-kumment Farrugia tella ittra illi s-Soċjetà Mużikali San Giuseppe tal-Ħamrun kitbet lis-soċi tal-istess soċjetà u fija ġew mistednin għal laqgħa indirizzata minn Claudio Grech illi kien se jispjega fid-dettall il-progress ta' proġett ta' sala. F'post ieħor fuq il-Facebook Jean-Pierre Farrugia jgħid li l-Partit Nazzjonalista eleġġa kandidat illi allegatament ifalsifika indirizz fuq il-karta tal-identità tas-sitt familji. L-eks deputat nazzjonalista saħansitra jikteb li dawn il-familji huma irreġistrati f'indirizz fil-Belt Valletta u f'indirizz fil-Ħamrun, it-tnejn fl-ewwel distrett elettorali. Farrugia issemmihom b'kunjomhom u anke jiżvela l-indirizzi b'referenza ċara li dawn jiġu mid-deputat nazzjonalista Claudio Grech. Farrugia jgħid li dan kollu sar bl-approvazzjoni tal-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. F'kummenti ieħor ftit minuti wara Jean-Pierre Farrugia jgħid li ilu informat mis-sajf li kien hemm min f'laqgħat organizzati apposta għedet lil ħaddiema tal-Freeport u tat-Transport Malta biex bilfors jaħdmu għal xi persuna illi huwa isemmi u jirreferi għaliha bħala Al Capone. Farrugia jgħid li Al Capone huwa parti mill-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista magħżul minn Gonzi. U fl-aħħar minn sensiela ta' post fuq il-Facebook tiegħu il-ġimgħa filgħodu Jean-Pierre Farrugia jgħid li dak li qed jikteb mhux dwaru għaliex huwa irtira mill-politika iżda kollox idur madwar partit li ġie maħtuf. Jgħid li ma jistax jifhem kif ikollok eżekuttiv li jagħżel li jkun hemm żewġ elezzjonijiet każwali fuq id-9 distrett u jeskludi s-7 distrett fejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista iddeċida li jikkontesta fl-aħħar ħinijiet. Jisħaq illi l-implikazzjonijiet huma illi l-klikka fl-eżekuttiv tissaħħaħ qiegħda u mhux tiddajjef. F'kumment partikolari, Jean-Pierre Farrugia jisħaq illi l-Partit Nazzjonalista irid jitnaddaf għaliex għadu mdawwar bl-istess nies illi ħadu l-onorarja minn wara dar sħabhom u l-poplu Malti. Jgħid illi huwa ovvja illi l-Partit Nazzjonalista ma jistax jieħu r-ruħ.